L-Oppożizzjoni Nazzjonalista talbet lill kumitat dwar il-Kontijiet Pubbliċi l-PAC biex investiga l-aħħar minn sensiela ta' skandli marbuta mal-iskema tal-beħ tal-passaporti imnedija mill-Gvern. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wara li preżenta l-ittra bit-talba tal-Oppożizzjoni u kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Clyde Puli u mill-kellim tal-Oppożizzjoni għaċ-Ċittadinanza Kerela Kwelina. Adrian Delija qal li kien biss grazzi għal-medja biex skoprejna kif kumpanija legali qed tuża l-biberijiet tagħha ma' membri tal-kabinett biex tbieħ iċ-ċittadinanza Maltija. Fl-investigazzjoni ta' stazzjon Franċiż jissemmew il-Prim Ministru Joseph Muscat innifsu, diversi ministri tal-Gvern kif ukoll is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia. Dan kollu jikxef korruzzjoni ta' abbuż ta' poter fil-beħ taċ-ċittadinanza, tenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista. L-Oppożizzjoni għalhekk qed titlob biex tintrefa' responsabilità politika li taħdan il-Gvern m'għadix teżisti. Huwa ċar li f'dal pajjiż għas jeżisti l-kunċett ta' responsabilità politika, għax kieku konna f'pajjiż normali, diċenti, demokratiku, kienet tintrefa' responsabilità mingħajr il-bżonn illi l-Oppożizzjoni issejħa leha, u allura iva ikollha tkun l-Oppożizzjoni illi titlob li tintrefa' responsabilità ħalli naraw kif dak li diġa wa skandlu fit-twelit tiegħu allura l-beħ taċ-ċittadinanza, dak li kien ċar li ħajġib konsegwenzi fuq is-settur għax kien ħajattira lej pajjiżna, mhux veru dawk li rridu jinvestu, mhux veru dawk li rridu jgħixu hawn, mhux veru dawk li jemnu f'pajjiżna u jridu bi flushom jixpronaw l-ekonomija tagħna, imma jattira nies illi due diligence tagħhom jekk ma ssirx tajjeb minn barra u minħabba u minkejja dak kollu laqal il-Gvern, xorta qed jiġu, xorta anke jekk ikollhom records kriminali qed nitalmu jingħataw blajnuna tal-flus, blajnuna tal-ħbib tal-ħbib, blajnuna tal-korruzzjoni, il-passaporti biex isiru f'pajjiżna ċittadini u jtebbawlna r-reputazzjoni tagħna. It-talba tal-Partit Nazzjonalista biex dan l-iskandlu jkun investigat bil-PAC issegwi t-talba li l-partit għamel fil-jiem li għaddew biex l-iskema tal-beħ tal-passaporti tkun sospiża minnu fih. Iżda l-darbohra, il-Prim Ministru Muscat qed jażel li jinjora dawn it-talbiet li qed isirulu. Adrian Delija appella lill-Gvern biex ibiddel id-direzzjoni politika tiegħu għax pajjiżna ma jistax jibqa' jaqla dawn id-daqqiet fir-reputazzjoni tiegħu. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jara li jibqa' jiddefendi lil Malta u Għawdex minflok ma sempliċiment jattakka lill-Gvern.